One ser iwassal xandira politika. Lodwa tajba, eżis telespettaturi ta' One, insellem ukoll il-min qed isegwina fuq il-Mezzi Soċjali tal-Partit Laburista, nilqakom għal din l-intervista li se nkun qiegħda nagħmel lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Prim Ministru, lodwa tajba, nsellimlek. Lodwa tajba lilek lil kull min qed isegwina wkoll. Grazzi tal-li qiegħed magħna dalodu, Prim Ministru, nafu kemm kienet ġimgħa impenjattiva għalik u temmejta propju b'impenji barra minn Malta, ġifieri bdejna bil-Kunsill Ewropew l-ewwel, u mbagħad kellek impenji f'Berlin fejn iltqajt mal-Ministru għall-Finanzi tal-Ġermanja, laqat ma' soċjalisti Ewropej ukoll flimkien ma' Prim Ministri oħra. Il-temi, id-diskorsi f'dawn il-laqat kollha x'kienu? Iva kien tmiem il-ġimgħa importanti ħafna l-pajjiżna wkoll għaliex iltqajna fiħdan il-Kunsill Ewropew hemmhekk il-laqgħa żvolġiet fi 3 partijiet. Kellna l-ewwel parti li kienet laqgħa bejn il-mexxejja Ewropej flimkien mas-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Antonio Guterres, u dik kienet parti li kienet rilevanti ferm għal pajjiżna x'fost oħrajn iddiskutejna t-temi tal-immigrazzjoni u tal-Libja li huma fuq qudiemnet tal-aġenda tal-Ġnus Magħquda f'dan il-mument. Hemmhekk għamilna bħal dejjem il-pożizzjoni ta' pajjiżna ta' kemm hemm bżonn approċċ koordinat illi mhuwiex sew illi pajjiżi li huma l-aqreb lejn il-Libja bħal Malta u l-Italja jerfgħu pis li huwa wieħed sproporzjonat għad-daqs tagħhom u l-messaġġ inftiehem sew hemmhekk. Imma mbagħad itħadditna wkoll dwar x'naraw bħala soluzzjonijiet għal din il-problema komplessa tal-immigrazzjoni għaliex mhijiex kwistjoni biss li inti twaqqaf it-tluq minn fuq ix-xtut fil-Libja, imma jew tilqa' għat-tluq f'nofs ta' baħar, dik kważi qed naraw għalija l-aħħar soluzzjoni li tittasal għaliha, imma kif se tindirizza din il-problema minn fuq ix-xtut li jbiċi innifisom. Dik kienet id-diskussjoni prinċipali u ħadd pjaċir għaliex rajt illi il-mod kif il-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda jħares lejn il-kwistjoni huwa preċiżament il-mod kif inħarsu lejh aħna. L-ewwel nett li nilqgħu għal dan il-fenomenu min-naħa tan-nofsinhar tal-borders tal-Libja. Dan huwa l-mod kif il-Libja qed tħares ukoll lejn din il-problema, xi hija problema għalija nnifisha. Mela hemmhekk iridu naraw li kemm il-Ġnus Magħquda kif ukoll l-Unjoni Ewropea jkollha preżenza b'saħħitha biex tilqa' għal wasla tal-immigranti fil-Libja nnifisha. Mhux is-soluzzjoni mhijiex li twaqqaf it-tluq min-naħa tal-Libja, dik waħda minn soluzzjoni, ma mhux l-aqwa soluzzjoni. Is-soluzzjoni vera u propja tibqa' dik li fuq is-southern borders tal-Libja il-poplu Libjan ikollu l-assistenza kollha li hija meħtieġa sabiex iwaqqaf l-inflows minn hemmhekk. Dik kienet l-ewwel parti tad-diskussjoni. Imma mbagħad rajna wkoll il-mod kif irridu nħarsu lejn il-Libja. Għaliex il-Libja mhijiex is-suġġett ta' meta titħadded dwar il-Libja. Mhijiex biss l-immigrazzjoni, din hija diffikultà li l-Libja għandha kif għandha Malta, kif għandha l-Italja, kif għandhom pajjiżi oħrajn. U hemmhekk rajna l-importanza u l-messaġġ ta' Malta fih dan l-istituzzjonijiet Ewropej, fih dan il-Kunsill Ewropew u f'din il-laqgħa partikolari kien li rridu nħarsu lejn il-Libja bħala business partners u business partners li huma reliable. U il-messaġġ ċentrali tagħna bħala pajjiż hemmhekk kien illi ejja nimbuttaw għal soluzzjoni fejn il-Libja, fejn il-poplu Libjan ikollu tmexxija ta' pajjiżu dik li tissejjaħ Libyan-led solution. U hemmhekk ukoll il-messaġġ kien li wieħed qed iħares il quddiem lejn l-elezzjonijiet li se jkun hemm fil-Libja fil-24 ta' Diċembru illi ġej, imma erġajna morna l-parti ekonomika fl-aħħar mill-aħħar tara l-importanza tal-ekonomija f'kull pajjiż. U għalhekk illi f'pajjiżna se nkun qed immexxi issa delegazzjoni fis-6 u fis-7 ta' Lulju li ġej business delegation li se tmur lejn il-Libja fejn hemm interess qawwi mis-settur lokali. Imma dan huwa li nista' ngħid mal-Gvern Libjan immexxi mill-Prim Ministru Dbejba, li nista' ngħid huwa sibna kordjalità kbira, sibna gvern li tista' tiddialoga miegħu li taf fejn qiegħed, jiġifieri jekk madwar il-mejda jekk hemm diskussjoni dik id-diskussjoni taf li se jżommu magħha u kien għalhekk li wassalna dan il-messaġġ ukoll fisem il-poplu Libjan. U mbagħad fih dan il-Kunsill Ewropew innifsu id-diskussjoni mxiet ukoll reġa' kien hemm il-Libja fuq it-tema, kien hemm it-Turkija, kien hemm ir-Russja, kollha punti li huma rilevanti għal pajjiżna, naturalment il-pandemija. U l-pandemija tassumi tibqa' is-suġġett primarju għaliex hemmhekk tara
kemm taqqat fatturi magħha l-parti ekonomika, l-parti tas-saħħa, il-parti tal-preservazzjoni tal-impjiegi. U il-kumment ġenerali li ħareġ minn hemmhekk kien illi il-paragun bejn ġara 10 snin ilu, aktar minn 10 snin ilu, fil-kriżi ekonomika ta' dakinhar u il-kriżi li ġabet magħha l-pandemija. U d-differenza ewlenija kien l-approach differenti li ħadu diversi gvernijiet fosthom ta' pajjiżna li minn politika ta' austerità 10 snin ilu illum morna l-politika li ninvestu fin-nies. Id-differenza li l-Kummissjoni Ewropea ħadet approach li huwa wieħed koordinat, jiġifieri mhux kull pajjiż tela' rasu mal-Kummissjoni ippilotat numru ta' inizjattivi fosthom fix-xiri tal-vaċċin hemmhekk kienet inizjattiva illi mexxiet tal-Kummissjoni, pajjiżna kien wieħed mill-katalisti li mbotta l-idea tal-joint procurement tal-vaċċin, u tara d-differenza għaliex meta inti jkollok kriżi ekonomika tant drabi jiġken 10 snin ilu li kienet managed b'ħafna inqas suċċess mill-kriżi tal-lum mid-diversi pajjiżi, tara li xi ħaġa differenti darba saret. U knara fuq livell ta' pajjiżna kien li ikkombinajna żewġ approaches u ġibnihom flimkien. L-ewwel wieħed li ħdimna b'mod b'saħħtu fih dan l-istituzzjoni Ewropea. U t-tieni wieħed imbagħad li fuq bażi nazzjonali ħadna numru ta' deċiżjonijiet fejn tajna l-prijorità lil poplu tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar tlaqna mill-punt li rridu ninvestu fin-nies. U mbagħad id-diskussjoni komplet fl-laqgħa li saret fil-Euro Area Summit darba bejn il-mexxejja Ewropej u l-Christine Lagarde fejn hemmhekk trattajna prinċipalment l-ekonomija u x'qegħdin naraw għall-futur. U hemmhekk il-prospetti ngħid li huma sbieħ ukoll għaliex tara kemm bil-mod kif kull pajjiż jew maġġoranza tal-pajjiżi Malta b'mod b'saħħtu fil-każ ta' pajjiżna, il-fatt li kien hemm l-investiment fin-nies issa din naraw li l-prospetti minn aspett ekonomija huma tajbin. U dan messaġġ li jimlik bil-kuraġġ għax meta inti tara d-diskussjoni kważi ddur u x'sejjer nexxilna nassorbu biżżejjed f'kull pajjiż l-investiment qawwi illi ser ikun hemm dik xi ħaġa li timlik bil-kuraġġ u timla għandha x'timla bil-kuraġġ lin-negozji lokali f'pajjiżna li l-importanza li jibqgħu jinvestu għaliex l-irkupru ekonomiku huwa ċar li se jkun wieħed b'saħħtu u huwa ċar li se jkun wieħed rapidu wkoll. Jiġifieri wieħed qed jara dik li tissejjaħ V-shaped recovery fejn l-irkupru mhux se jkun wieħed bil-mod imma l-prospetti huma li jkun wieħed b'saħħtu. Għaliex se jiġri hekk partikolarment f'pajjiżna? Għaliex żammejna l-qatt milli jerfa' rasu. Kieku tlaqna minn sitwazzjoni llum fejn għandna l-qatt li refa' rasu kif kien imbassar li kellu jsir, hemmhekk kien se jkollna diffikultà. Illum l-irkupru ekonomiku qed nagħmluh minn punt ta' tluq li huwa aqwa mit-tluq tal-pandemija. X'jiġifieri, il-qatt illum huwa inqas minn dak li kien qabel il-pandemija, ġifieri r-rata ta' qatt tagħna inqas milli kienet at pre-pandemic levels. U dik hija xi ħaġa li tina head start li huwa wieħed enormi. U dak ukoll jerġa' jemlik bil-kuraġġ għax tara mhux tkun pożittiv fl-arja, imma pożittiv għaliex il-fatti li jkollok quddiemek ikunu jistgħu jagħtuk dak is-sens ta' pożittività li x-xhur li ġejjin se jkunu b'saħħithom. U minn hemmhekk imbagħad minn Brussell morna Berlin. U Berlin il-laqa imxiet fuq żewġ fronti. L-ewwel parti bażikament kienet dik fih dan il-PS fil-Partit Soċjalista Ewropew fejn fid-diskors li għamilt anka dwar il-kandidatura ta' Olaf Scholz għal-kanċillier, bħalissa huwa fil-kariga ta' viċi kanċillier u Ministru tal-Finanzi fil-Ġermanja, it-temi li missejna magħhom hemmhekk tara kemm huma komuni, kemm it-tema l-viżjoni li għandu l-viċi kanċillier għall-Ġermanja hija taqbel preċiżament ma' dik tagħna. U meta kont qed nitħaddet miegħu saqsejtlu x'inhuma l-elementi ewlenin tal-kampanja tiegħek. U fiċ-ċentru tagħhom semmi li kelma waħda li vera laqtitni għal rispett lejn in-nies. Qatlu preċiżament it-tema li qed naħdmu fuq aħna. U tara kemm imbagħad fl-aħħar mill-aħħar għalhekk il-mondo hemm pajjiż għaliex għalkemm il-Ġermanja naturalment hija pajjiż massiv, ħdejn Malta ekonomija massiva, imma tara kemm il-prinċipji jibqgħu l-istess fl-aħħar mill-aħħar kemm tkun verament temmen fin-nies, semminna fin-nies lokalment fil-mod kif mexxejna l-pjan ta' vaċċinazzjoni, hemmilna fil-mod kif xtrajna l-vaċċin. Hemmilna meta ġejna l-prinċipju li rridu nħarsu l-impjiegi, hemmilna fin-nies meta rajna li l-prijorità tkun il-kwalità tal-ħajja tan-nies, imma fl-aħħar mill-aħħar imbagħad tara wkoll it-tema ewlenija li mxejna tkellimna dwarha wkoll kienet tal-ugwaljanza, l-opportunitajiet indaqsa l kulħadd li kulħadd telaq minn fejn telaq
għandu dritt li javvanza bl-istess mod fil-ħajja. U dak kienu l-punti li għamilt fil-messaġġ tiegħi li għamilt madwar il-mejda fil-PES. U t-tema ta' drittijiet ċivili kienet waħda li missejna magħha wkoll li kemm battu temi, ma fil-verità f'diskors tara kemm huwa importanti li twassal dan il-messaġġ anke ta' dak li pajjiżna jemmen fih. Tema ta' drittijiet ċivili reġgħet kienet b'saħħitha fih dan il-Kunsill Ewropew u kienet b'saħħitha wkoll fil-laqgħa tal-PES li għamilna għaliex tgħidli kif reġgħet telet fuq l-aġenda meta ma kienitx telet għaliex kif jaf kulħadd kellha kwistjoni li qamet fl-Ungerija fejn għamlu 3 bidliet fl-liġijiet, bidla 3 liġijiet eżistenti fejn bażikament ħaltu l-pedofilija mal-kwistjonijiet gay, xi ħaġa li inaċċettabbli, partikolarment għalina li aħna champions fil-qasam ta' drittijiet ċivili, u l-messaġġ li batnem fih dan il-Kunsill Ewropew kien wieħed illi ma nemnux li għandu jkun hemm il-konfront bejn il-mexxejja. U għalhekk pożizzjoni li ttieħdet illi kienet kważi confrontation bejn numru ta' mexxejja u l-mexxej Ungeris, aħna qadna lura minna dik il-parti, però batna messaġġ b'saħħtu li fil-waqt illi ma nemnux fil-konfront imma nemnu fid-dialogu dak illi sar mill-Ungerija mhuwiex aċċettabbli għaliex definittivament bħala pajjiż stat membru Ewropew champion fil-qasam ta' drittijiet ċivili ma nistgħu qatt nissottoskrivu għal dak li għamlet l-Ungerija, imma fl-istess waqt nibqgħu nimbuttaw dit-tema ta' dialogu aktar milli ta' konfront. Prim Ministru, semmejt il-Kunsill Ewropew id-diskussjoni dwar il-pandemija tal-COVID-19. Il-sitwazzjoni f'Malta nafu illi issa tiebet f'pajjiżi oħra jidher illi hemm is-sitwazzjoni qed terġa' tolli rasa. Ġifieri fid-dawl ta' dan kollu, il-passi li jmiss l-Malta Għawdex se jkunu? Il-messaġġ li tibqa' wieħed ta' kawtela imma hemm sens ta' ottimiżmu. L-ewwel għal darb'oħra mur lura għal dak li ġara fil-Kunsill Ewropew u tara kemm mexxej Ewropej għal darb'oħra selmu l-achievements ta' pajjiżna għaliex verament qegħdin fuq quddiem bis-saħħa meta tara l-pjan ta' vaċċinazzjoni. Dil-ġimgħa ilħaqna target b'saħħtu ieħor ta' aktar minn 70% tal-popolazzjoni li hija fully vaccinated plus 80%, ġifieri madwar 81% tal-popolazzjoni li rċiviet imqardoża waħda tal-vaċċin u meta tara l-istatistika li ġiet imqasma propju kif beda l-Kunsill Ewropew tara tejbil minnhom li ġiet disseminata kienet li turi li għal kull 100 persuna f'pajjiżna ingħataw 145 doża, ġifieri meta tara ċ-ċart konna fuq quddiem net u fuq quddiem ħafna. U dal-kumment li tara l-mod kif pajjiżna mexxa b'serjetà u tara kif dan huwa gvern li quddiem sfidi kbar juri kemm għandu l-ħiliet sabiex imexxi. Ixini l-isfida, aktar ma jkunu kbar l-isfidi, aktar qegħdin nuru kemm aħna gvern illi huwa kapaċi jmexxi. U allura lura għall-pandemija l-approach għandu jibqa' wieħed kawt, żvilupp ieħor pożittiv li se nkomplu naqsu r-restrizzjonijiet dejjem imma b'approach meqjus għaliex qed naraw x'qed jiġri f'pajjiżi oħrajn. M'hemmx għalfejn noqgħod insemmi kulħadd qed isegwi, kellek pajjiżi li forsi fetħu b'mod iktar ambizzjuż milli għamilna aħna u llum qed ikollhom irreġġaw lura jew iżidu r-restrizzjonijiet milli huma. U aħna ħdimna bil-kontra. Xorta jibqa' a bi-directional approach, jiġifieri fejn nistgħu nżidu fejn nistgħu naqsu r-restrizzjonijiet. Iżda jistgħu wkoll illi jkollna nagħmlu pass lura u għalhekk qed inkunu prudenti biex kemm jista' jkun nevitaw milli jkollna nagħmlu dak il-pass lura. Aħjar passi żgħar imma dejjem il-qudiem milli ikollok tagħmel dak il-pass lura. Ma naturalment l-element ewlieni tal-pandemija mill-esperjenza li issa akkumulajna minn Marzu tas-sena l għaddiet jibqa' illi qatt ma taf xejn wara l-kantuniera. Jiġifieri dejjem tittimxi b'mod kawt u titħares il-qudiem ukoll. Imbagħad tibqa' l-pandemija anke dik li ddiskutejna fih dan il-Kunsill Ewropew ix-xhur li ġejjin. Jiġifieri kam September, kam Oktober, jekk hux qed inħarsu lejn loti tat-tielet doża, meta se tingħata t-tielet doża, naturalment il-pariri xjentifiċi wieħed irid jibqa' isegwihom u dejjem inħallu x-xjenza illi tigwidana, imma fl-istess waqt tinsab ottimist b'mod kawt. Illi dak kollu il-mod kif mexxejna f'dal aħħar xhur kien wieħed illi jimlik bil-kuraġġ għall-futur. Bħalma jimlik bil-kuraġġ il-fatt tal-ċertifikat tal-vaċċin. Hemmhekk ukoll pajjiżna kien fuq quddiem net kellna s-sistema illi malli kien hemm il-bżonn ġiet up and running illum għandna s-sistema li qiegħda taħdem lokalment, issa fil-film li ġejjin tkun tingħaqad mas-sistema Ewropea, hemmhekk ukoll pajjiżna kien fuq quddiem net illi mbotta din l-idea il-fatt li jkollna
ċertifikat tal-vaċċin li jkun komuni bejn l-Istati membri jkun rikonoxxut bejn l-Istati membri. Passi ħolli għamilna mal-Renju Unit li se nkunu qegħdin nirrikonoxxu iċ-ċertifikat ta' vaċċin tagħhom. U dik kienet aħbar sabiħa din il-ġimgħa l-fatt li ġejna inklużi fil-Green List tar-Renju Unit, il-bookings li kellna din il-ġimgħa fil-qasam tal-ospitalità litteralment kienu impressjonanti. U timlek bil-kuraġġ dan għaliex tgħid li hemm xhur, ġimgħat xhur illi huma sbieħ, imma hemmhekk ukoll u rejna kemm qegħdin attenti li mhux għal fatt li ġejna fil-Green List awtomatikament ftaħna l-bibien bla restrizzjonijiet, le qed nieħdu pjaċir immens bid-deċiżjoni tar-Renju Unit li daħħal lil pajjiżna fil-Green List, relazzjonijiet mill-aktar kordjali ta' minn dejjem mal-poplu Brittaniku u hekk iridu nibqgħu nżommuhom, imma għadna li fil-kuntest partikolari tas-sitwazzjoni tal-pandemija ikun għaqli illi kull turist li jkun qed traveling lejn pajjiżna mir-Renju Unit ikun qed jagħmel dan permezz ta' ċertifikat tal-vaċċin. U nemmen li dan huwa l-mod li wieħed irid iħares lejn is-sitwazzjoni li t-turiżmu huwa kruċjali għal pajjiżna tant setturi li jaħdmu jew direttament mal-industrija tat-turiżmu jew servizzi anċillari li huma relatati ma' din l-industrija. Imma fl-istess waqt li nipproteġu s-saħħa tan-nies. U għalhekk toħloq dan il-bilanċ tant importanti bejn l-ekonomija, is-saħħa u ġibhom dejjem komplementari għal xulxin. Fl-aħħar sigħat Dr. Abela tkellimt dwar kif għada se tressaq il-pjan tar-kupru b'fondi Ewropej quddiem il-kabinett uħud mill-prioritajiet f'dan il-pjan x'se jkunu? Iva, kienet diskussjoni li badni wkoll f'Berlin mal-Kummissarju Gentiloni li huwa inkarigat minn dan is-settur. Huwa veru li domna xi ftit sabiex nħejju dan il-pjan għaliex kien hemm punti li ma kienx hemm qbil min-naħa tagħna dwarhom ma bqajna niddjalogaw. U bqajna niddjalogaw sabiex nikkonvinċu u għalhekk għada se nkunu qegħdin inresqu dan il-pjan l-RRP quddiem il-kabinett għall-approvazzjoni tiegħu u mbagħad il-pjan jitressaq il qudiem għand l-imsieħba soċjali fil-Parlament ukoll u mbagħad jiġi sottomess lill-Kummissjoni li jkollha xarejn sabiex tevalwah u tagħmel jista' jkun li tipproponi xi bidliet ukoll għalih, imma id-diskussjonijiet informali ilhom għaddejjin u huwa ta' sodisfazzjon li dal-pjan qed nitkellmu 320 miljun euro ċirka li nnegozjajna f'Lulju tas-sena li għaddiet infakkar fil-kuntest tal-MFF illi kulħadd ieħor qalulna li kien se jkun inqas minn dak li kien fl-2012, minn dak li ġie negozjat fl-2012, kienu qalulna minħabba l-Brexit, kienu qalulna minħabba l-fatt li l-ekonomija ta' pajjiżna imxiet il-qudiem. U kulħadd qalilna li saħansitra mhux se nġibu daqskemm ġibna fl-2012. Ir-realtà jafa kulħadd li ġibna iktar mid-doppju ta' dak li Gvern Nazzjonalista nnegozja fl-2012. Jiġifieri meta n-numri vera, n-numri kienu kollha kontrina, kellek biss il-ħruġ tar-Renju Unit, kontributur ewlieni għal karus Ewropew, illi fattur waħdu li kien jimmili ta' favur li pajjiżna iġib inqas. Ir-rata ta' tkabbir ekonomiku kienet vera timmilita biex ikollna inqas fondi, imma nnegozjajna bis-saħħa madwar il-mejda inkluż mal-President tal-Kunsill Ewropew f'sens ta' dialogu, f'sens ta' rispett, imma għamilna b'mod ċar x'inhuma iċ-challenges ta' pajjiżna u rnexxinna nġibu pakkett li huwa aktar mid-doppju. Issa fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qed naraw il-frott ta' dak in-negozjati. Meta wara li jingħalaq dan il-proċess, ikollna dan il-pjan tal-kupru illi jiġi approvat, dak se jissarraf fiex fi proġetti li huma essenzjali għal pajjiżna u hemmhekk ukoll iridu mhux biss ngħidu illi ħanamlu l-proġetti, imma dak il-proġetti issa jridu jaqdu fil-viżjoni aktar fit-tul li għandna għal pajjiżna. Jiġifieri jekk qed inħarsu lejn il-modal shift għal mod ta' trasport f'pajjiżna, lejn l-elettrifikazzjoni tal-vetturi tagħna, tal-flotta kemm dik tal-public transport kif ukoll tal-private vehicles, tal-private transport. Lejn l-edukazzjoni, dan dal-mod kif issa dak il-proġetti fih dan dak il-pjan tal-kupru ekonomiku jridu jiġu targeted. Proġetti li joħolqu żjed impjiegi, għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-irkupru ekonomiku irid jissarraf ukoll f'ħolqien ta' impjiegi ta' aktar kwalità. U il-pjan tal-kupru ekonomiku aħna qsamnieh fit-tnejn. Kellna il-pjan li jmur lilin minn dan il-pjan li se tkun qiegħda tiffinanzja l-Unjoni Ewropea. Ġifieri aħna kellna il-pjan lokali dak li nidejnieh saħansitra f'Ġunju tas-sena li għaddiet fil-Regeneration Plan komplejnieh bil-budget bqajna dejjem bih għaliex qatt ma ridna li l-ekonomija u l-impjiegi jaqgħu lura.
Mela dak kien il-pjan lokali. Issa dan se jkun nodda importanti immens għat komplija tal-irkupru ekonomiku għaliex da 320 miljun, 318-320 miljun euro se jkunu għedin jiġu utilizzati b'mod targeted kemm mal-ħolqien ta' impjiegi kif ukoll għal proġetti li jkunu in sync mal-mod kif qed naraw li nieħdu l-pajjiżna l qudiem. Prim Ministru, ma nistawx ma niddiskutux ftit ukoll l-eżitu tal-FATF ta' din il-ġimgħa, saru reazzjonijiet, saret id-diskussjoni, issa dan ir-riżultat huwa qudiemna, x'inhija t-triq il-qudiem minn issa. Sfid oħra li kif għamilna fil-kuntest ta' sfidi oħrajn se naffrontawha bis-saħħa u nibqgħu naħdmu fl-interess tal-poplu Malti Wawċi. Kellna l-akbar sfida f'dawn l-aħħar xhur li kienet il-pandemija u rejna kemm dan hu gvern illi jaf kif għandu jaħdem. Ir-riżultat ta' nhar l-erba' li għadda kien wieħed li aktar jimlina bil-kuraġġ biex naħdmu. Mhux tal-li ma jaqtalniex qalbna, tal-li aktar jimla fina s-sens ta' determinazzjoni li nkomplu nagħmlu l-ġid għall-poplu tagħna. Kien għalhekk illi imxejt b'approach konsistenti kif għamilt minn Jannar tal-2020 il-qudiem. Li nkun onest man nies u appena kien hemm l-eluq tad-diskussjoni fih dan il-plenarja tal-FATF mill-ewwel indirizzajt lill-poplu u ħadd id-domandi tal-ġurnalisti kollha mod mill-aktar trasparenti u wieġibt għad-domandi illi kienu meħtieġa li jsiru. Jiddispjaċini li kien hemm minta twist partiġana għal dak li jirriżulta mill-plenarja, anka nhar l-erba' stess meta kien hemm minta interpretazzjonijiet li mbagħad meta rajna l-action plan illi u l-press statement illi għamel il-President tal-FATF, Marcus Pleyer, rajna illi l-IOs illi għat rridu nindirizzaw huma mhumiex anzi dak illi kien hemm min naħat partikolarment tal-oppożizzjoni beda jipprova jgħid illi kienu nitlaq minn punta tluq. Fl-aħħar tal-2019 kellek ir-rapport tal-Manival illi għamel 58 action point li kellu jindirizza pajjiżna. Kieku l-affarijiet imxew bil-kors normali, dak ir-rapport li kien ikun impossibbli fi żmien qasir li kellna sabiex timplementaħ. Impossibbli. Għaliex tant kien hemm x'kellu jsir. Illi żmien qasir ma kienx jippermettilna ma aħna għadna mhux se nħallu qalbna tinqata' għaliex hemm dan ir-rapport. U minn dak it-58 action plan irnexxilna nimplementaw illum fadal biss 3 punti li jridu jiġu indirizzati. Mela għandna 55 minn dak kollu illi sar, illi irnexxilna fi żmien tant qasir nimplementawh. Implementajni għax ħadimna bil-għaqal. U konna nafu preċiżament dak illi kellu jsir. Biss jekk tħares lejn il-bidliet leġislattivi li għamilna f'dawn l-aħħar ftit xhur. Kienu impressjonanti l-ammont ta' bidliet li għamilna. U x'qaltilna l-Manival? Il-Manival tatna ċertifikat ta' eċċellenza. U qaltilna tlaqna minn punt tan diffiċli fl-2019 f'perjodu qasir ir-rapport li ħareġ ftit tal-ġimgħatilu tal-Manival jagħtina ċertifikat ta' eċċellenza. Dik hija l-parti il-Manival li jitkellem dwar il-riformi li għamilna u il-mod kif il-leġiżlajna dwarhom. Issa, minn dak kollu li għamilna fuq il-karta li il-Manival qiset illi għamilnieh, issa jonqos 3 punti li ġew imħabbra wkoll mill-FATF li rridu ngħaddu biex inkomplu nżidu l-effettività. Diġà għandna effettività li hija b'saħħitha f'tant setturi, hemm daw it-tlet areas illi rridu naħdmu b'serjetà u b'mod mill-aktar professjonali sabiex nikkonvinċu li minn barra li hemm l-riformi li saru fuq il-karta dawn huma wkoll effettivi. Imma jiena nara bħala sfida illi għandha tinqaleb f'xi ħaġa pożittiva u ngħid għaliex il-Manival tagħmel skrutinju regolari tal-pajjiżi, l-istess tagħmel l-FATF. Mela dan huwa proċess li huwa ongoing. Aħna għandna ċertifikat li għaddejna it-test tal-Manival. Mela dik il-parti ġanna ċertifikat ta' approvazzjoni illi ngħata lil pajjiżna. Issa nħares il-qudiem biex inġibu iċ-ċertifikat ta' approvazzjoni tal-FATF ukoll. Fil-mument li nilħqu dak, hemmhekk se jkollna ċertifikat ta' approvazzjoni illi f'pajjiżna is-sistemi tal-anti-money laundering u s-sistemi tal-kif nilqgħu għal finanzjament tat-terrorizmu huma ċertifikati mill-FATF ukoll. U dak huwa ċertifikat li rridu nġibuh b'mod rapidu. Issa kif se ġibu malajr, u s-sigriet hemmhekk huwa illi inti trid tkun kommess li taħdem
sabiex b'mod effikaċi tasal għal dak iċ-ċertifikat li trid tagħti l-FATF. U jiena konvint illi dan huwa gvern illi jaf fejn irid imur. U kien għalhekk illi f'Berlin waħda mit-taħdidiet li kelli kienet mal-Viċi Kanċillier Ġermaniż u Ministru għall-Finanzi Olaf Scholz illi tħaddidna dwar dan il-punt. U dak illi qalli u dak illi aħna beħsibna nagħmlu fil-jiem fil-ġimgħat li ġejjin sabiex nindirizzaw l-action plan illi tagħna l-FATF huma preċiżament in sync. U tara kif dak il-mod li ħdimna bih ġie rikonoxxut u l-mod kif beħsibna naħdmu bih huwa il-mod ta' kif għandu jiġi indirizzat dak li qalet l-FATF. Imma mbagħad ikolli mmur lura għal narrattiva li kellna fuq bażi lokali illi frankament iddejjaqni iktar minn kull ħaġa oħra għaliex tipprova tbeżza s-settur tan-negozju tagħna. Meta dan mhuwiex il-każ għaliex aħna nafu b'mod ċar. Kulħadd ra l-action plan u l-action plan jitkellem dwar ħasil ta' flus, dwar kif ħankomplu nsaħħu s-sistemi tagħna fejn jidħol il-ħasil ta' flus, ma jitkellimx dwar negozji leġittimi, ma jitkellimx li għandna nagħmlu xi witch hunt fuq negozji leġittimi, laqqas jgħid li għandna nippruvaw inkisru l-minijiet fil-business b'mod tajjeb, imma kellek din l-ispin, dik hija realtà u nafu li forsi ma ngħaditx pubblikament wisq imma il-tfesfis li kien hemm għaddej minn taħt hija li issa l-gvern se jkisser in-negozju u dan jista' jkun gvern illi tul dal-aħħar xhur kontinwament baqa' wara n-negozji fl-iktar mumenti diffiċli li se jkun il-gvern li se jagħmel xi ħaġa biex ma jkomplix inċentiva n-negozji aħna se naħdmu bil-kontra. Il-messaġġ tagħna se jkun li l-viżjoni tagħna hija ta' insaħħu n-negozji leġittimi, insaħħu l-ħaddiema, nibqgħu ninċentivawhom, nibqgħu warahom sakemm tintemm il-pandemija. U dal-bidliet li rridu nagħmlu, irridu narawhom biex inkomplu nsaħħu l-ġurisdizzjoni ta' pajjiżna, biex il-ġurisdizzjoni Maltija tkun waħda aktar attractive. Immaġina inti mal-mument li aħna jkollna iċ-ċertifikat, is-seal of approval tal-FATF illi l-AML systems tagħna, ġifieri l-anti-money laundering systems ta' pajjiżna, u dak il-miżuri l-oħrajn li jkumbattu l-finanzjament tat-terrorizmu għandhom ċertifikat ta' approvazzjoni mill-FATF. Kemm se niġu ġurisdizzjoni aktar attraenti? Mhux daħħa jkun nemmen li huwa vantaġġ sakemm inkunu kapaċi li l-isfida li għandna qudiemna ninsolvuha f'perjodu qasir. Dak huwa importanti. U dik hija d-determinazzjoni li għandu dan il-gvern li naħdmu qatih, naħdmu flimkien mal-FATF ukoll u dak huwa l-messaġġ ċar li kelli anke fid-diskussjonijiet mal-Ministru tal-Finanzi Ġermaniż li naħdmu flimkien. Dan huwa l-mod li beħsibna nibqgħu naħdmu wkoll sabiex nibqgħu ntejbu ir-relazzjonijiet diplomatiċi. Żgur mhux se jkun tiżbit ta' saqaj minn naħa tagħna, lanqas huwa xi messaġġ kif kontrarjament hemm min qed jipprova jagħti illi qed ngħidu aħna tnibatu l-messaġġ ta' xejn mhu xejn jew li mhux se nagħtu każ dan mhu minnu xejn, anzi l-messaġġ ewlieni li ħareġ fil-konferenza stampa li għamilt kien li se nieħdu dil-kwistjoni bis-serjetà, ħanuru kemm pajjiżna huwa verament stat membru Ewropew kommess fil-prinċipji tal-governanza tajba, fil-prinċipji li niġġieldu il-reati finanzjarji, niġġieldu wkoll il-battalja kontra l-finanzjament tat-terrorizmu, bl-istess impenn li għamilna quddiem il-Kummissjoni Ewropea meta ndirizzajna l-isfidi li poġġiet qudiemna l-Kummissjoni Venezja, hemmhekk il-Kummissjoni Ewropea spiċċat irrikonoxxiet il-bidliet kbar li għamilna, l-istess il-Kummissjoni Venezja se nidħol għal dal-impenn illi minn din l-isfida noħolqu verament ċertifikat ta' eċċellenza għal pajjiżna. Prim Ministru, dawk kienu id-domandi kollha li kelli preparati għalik dal-għodu, grazzi tal-li naqat magħna, grazzi lilkom tal-li oġobkom segmuna tul din l-intervista fisem it-tim kollu ta' One nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. One għadu kemm wassal xandira politika.